L-esplużjoni qattila fuq it-tanker Umel Farud 30 sena ilu tibqa' fil-memorja mhux biss tal-qraba tal-vittmi iżda tal-ħaddiema tat-Tarzna u ta' bosta residenti madwar it-Tarzna fosthom Joseph Saracino li kien irrakkonta ma' TVM News dik il-ġrajja li ġabet dieqa mal-pajjiż kollu. Ġrejt malajr jiena biex nara ġara eżattament u faċċata hemmhekk nara kanolla nar tiela mill-baċir numru 3. Le. Ma tisma' qatt ma tista' tingħalaq il-ferita. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien. Għax-xort inti ħadd taħseb fuqhom anke l-affarijiet li kien ħobb jagħmel, xi ġifieri qatt ma tista' tinsihom le, qatt. Id-nar daħal naturalment ġol number 3 li spara l-fuq u infetaħ qisu l-għanda tal-inċova. Il-professur Alfred Vella kien wieħed mill-esperti fl-inkjesta li stabilixxiet il-fatti tal-esplużjoni li farket it-tanker Libjan. Jgħid li kienet ċrara minn burner ta' ħaddim fuq il-gverta li waslet għall-esplużjoni meta għamlet kuntatt mal-fwar ta' petrol f'wieħed mit-tankijiet tal-vapur. Imma meta ġi żvujtjat it-tank, il-ġnub tal-metall tat-tank u eventwalment anki il-qiegħ ta' dina it-tank li kien mimli slaġġ imħallat ma' l-ilma u ma' petrol li kien hemm preżenti ġo-tanker. Dak ġew esposti u bdew jevaporaw. Allura ġo l-intern ta' dak il-kompartiment li kien 3 center, niftakar, kien essenzjalment atmosfera splussiva. Mary Grace Xiberras bint wieħed mid-9 vittmi Angelo Xiberras fl-10:30 ta' bil-lejl kienet id-dar ħażabbar momma u semgħu is-sireni tal-ambulanzi u tal-pulizija. Mbagħad fl-4:45 ta' filgħodu kienu ġew smajna taħbita mal-bieb u alla sinjura itfalaw qatlu ifhem bla fetħethom mhux sejdra isma' hekk u hekk. Alla mela mmorru sal-isptar alla x'kellu inċident ħafif it-Tarzna ħafif. Mbagħad nisma' l-ħija barra jikvetlu x'ġara. Għalli l-pamietta, għetlu xinu. Mbagħad irid timmur naraħ bil-fors, ma kienx naraf. U meta rajtu fl-istat li kien ġifieri għażġi sekondi waqgħet malart mill-ewwel. L-aħħar darba li kellimtu. Għetlu bezzjoni pa. U daqshekk. Missieri kien daħal hemmhekk flok missieru u l-nannu mit hemmhekk ukoll. Il-nannu mit fil-doktri ta' 51 ukoll. Ġifieri missieri mit fil-doktri ta' 51 ukoll. Minn kull disgrazzja talima ma tonqos. Il-wieħed iżomm dejjem f'moħħu li aħjar nieħu prekawzjoni ekstra milli prekawzjoni inqas. Di ma tapplikax biss ħanejduha kif inhi għall-Umel Farud, imma tapplika f'dawk il-postijiet kollha u għandna diversi. U mhux biss fuq il-baħar u fuq il-vapuri. Però darba sibt il-kuraġġ u mort fejn id-dok, fejn sploda triq u għamilt il-fjuri. Issa llum rġajna mmorna hemmhekk, jiena u Rita Seguna li tilfet ir-raġel tagħha u għamilna il-fjuri. Fil-Bażilika ta' Kristu Re l-istess knisja fejn id-9 vittmi ngħataw l-aħħar tislima funeral kollettiv se ssir qudiesha b'suffraġġju għal ruħ il-vittmi.